nixtiequk li tagħmel imħatra fuqek innifsek. X'jiġifieri? Mela, dan li aħna qed insejħula 6 week challenge ġieli għamilna bħala. Però din id-darba ħanbidlu naqra l-format insomma. New Year, New Me, min jaf kemm darba smajtu, aħna wkoll. Aħna nagħmlu daqsxejn ta' bidla ħafifa anke fis-6 week challenge. U x'jiġifieri ħadd tagħmel imħatra fuqek innifsek? Mela, għax qabel xejn din iċ-challenge mhijiex kontra xi ħadd, anzi, inti ħadd tkun qed tagħmel din iċ-challenge miegħek innifsek. Allura, peress li jista' jkun hemm numru infinit ta' rebbieħa, sa nispjegalkom għalfejn qed ngħid rebbieħa, tajjeb, intom bażikament importanti anzi li tgħinu lil xulxin f'sens ta' grupp, għax da li ħad tagħmlu waqt iċ-challenge ħad tkunu sens ta' grupp, mhux biss nies u nisa u irġiel li qed tagħmlu challenge, imma anke nies oħrajn illi ħad tkun qed tiltaqa' magħhom illi l-ambizzjoni tagħhom hija li tilfu x-xaħam u li jittownjaw. Ħatejnu lil xulxin biex taslu għal goals personali tagħkom. U jista' jkun illi l-goal tiegħek tkun differenti mill-goal tal-ħabiba tiegħek jew tal-persuna li ħad tiltaqa' magħha. F'liema sens. Għadda nispjega billi nirreferi għal website tagħna illi hija www.6weekchallengemalta.com. Il-numru 6 huwa numru minflok ma huwa miktub. Allura jekk ħadd tirċuh importanti li tiktbu 6weekchallengemalta.com. Ħankun qed nirreferi daqsxejn għaliha. Mela, bażikament bħala rigal, apparti li inti ħad tkun wasal tal-goals tiegħek personali, meta tilħaqhom ħad tkun qed tieħu anke flus lura. Kif ħad taħdem din is-sistema? Ħanurikom mill-website ukoll. Mela, qabel ma niġri wisq irid insemmilkom ukoll illi din iċ-challenge bħal kwalunkwe challenge li nagħmlu hija wkoll b'dik li nsejħula unconditional money back guarantee. X'jiġifieri? Jiġifieri inti ħad tiġi tipprova din iċ-challenge. Jekk fl-ewwel 10 ijiem tara illi ma toġġ għalik, sempliċiment kull ma trid tagħmel huwa illi tistaqsi għall-flus tiegħek lura. Għaliex? Għax da bħal kollox fil-ħajja. Jiena personali wkoll ġieli provajt affarijiet li ngħid dawn ma jgħoddux għalija. Laqqas ħalas il-flus għax m'iniex sejjer iktar. Allura aħna x'nagħmlu? Jekk ma tippruvax ma tkunx taf. Mela li ħanamlu huwa illi inti għandek il-libertà kollha li tipprova din iċ-challenge u jekk fl-ewwel 10 ijiem tara li ma toġġ għalik kemm tistaqsi għal flusek lura. Dik parentesi żgħira però xi ħaġa importanti wkoll. Mela bħal kollox għandha spazju limitat għax aħna noperaw minn ġo studio u naturalment l-istudio ħajkollu l-limiti tiegħu u kif qed ngħidu kollox se jibda minn sempliċement dak li nsejħulu aħna small group orientation jew small group consultation. Illi fiha nsru nafu lilek personali, tajjeb, flimkien ma' ftit nies oħrajn illi jkun hemm għal kull meeting. Jekk naraw dal-programm jottalik u li inti tot tal-programm ħanofrulek post mill-ftit limitati illi ħanamlu available għal dan il-programm. Tajli ġifieri jista' jkun li ma nintażilx? Iva, jista' jkun li fl-aħjar interess tiegħek personali. U fl-interess anke tal-programm illi inti ma tintażilx però bil-qalb kollha nirreferuk għal xi programm ieħor jew anke għal xi ħadd jew x'imkien ieħor, kif għamilna kemm il-darba wkoll f'każijiet bħal dawn. Però ħanimxi lura l-affarijiet illi forsi iktar ħajinteressawk. By the way, jekk tiġi għal din iċ-challenge, però jew aħna jew inti tara li l-programm ma jgħodx għalik, bħala gratis, grazzi tal-li ġejt ħanatuk ġimagħtej b'xejn magħna. Tajjeb dawk il-ġimagħtej iva huma b'xejn, tista' tiġihom mingħajr ma tħallas ċenteżmu wieħed. Ġast biex ngħidulek grazzi tal-li ġejt għal din is-small group meeting illi ħajkollna fil-bidu. Mela, hemm 10 day risk free money back guarantee li semmejtilkom u hawnhekk huwa fejn naturalment turu l-interess tagħkom. Mela kull ma ħatamna tikteb ismek, il-mobile number u l-email address biex tirreġistra postok għal dan il-meeting illi ħajkollna. Alright. Mela, hawn aħna. Xemm inkluż dal famuż programm mela, kif se jaħdem? Mela qabel xejn naturalment ħad tiġi għal 6 ġimgħat ta' group sessions. Dawn ma ftit ritratti milli nieħdu kultant wara xi session fejn jkun hemm in-nies illi naqbdu xi weights jew norganizzaw xi ritratt tad-daħħ insomma dak parti mill-buzz illi nieħdu anke wara training insomma mbagħad għax kif se tinutaw kulħadd isir ħabib u hemm min ġifieri illi jgħidilna li għalih l-istudio huwa t-tieni dar. Imma anyway, mela intom ħad tiġu għal 6 ġimgħat ta' training. Ta' lanqas 3 darbit fil-ġimgħa. Jekk qed tara dal-video u tajt isma' ħi jiena mit-2 sal-ħadd avolja hemm bejn 5 u 6 sessions kuljum. Ma nistax immur tal-inqas
3 minn dawn is-sessions, mela jekk nagħmlu total, hemm tal-inqas 30 session fil-ġimgħa. Jekk ma tistax tiġi mqar 3 ta' nofsija u nofsija sura ta' nies biex taħraq ix-xaħam u tittonja, nista' ngħidlek minn issa ħu paċenzja dal-programm joċċalik. Għax inqas minn 3 darbit fil-ġimgħa bidliet m'intix ħatara. Tajjeb, dika parentesi żgħira. Apparti minn hekk, ħajkollok ukoll eating plan magħmula minn nutritionist gradwata, tajjeb, illi ħadejnek biex inti anka tibda miexja fi triq tajba. Issa, l-istess nutritionist fuq Facebook private group illi ħajkollna, inti ħadkun qed turija x'inti tikol. Ħadkun qed tagħtiha l-mistoqsijiet tiegħek ukoll u ħadkun qed tagħtik il-feedback. Mela nutritionist ħadkun qiegħda hemm biex meta inti turija x'inti tagħmel, hi tagħtik il-feedback lura sa sta għalik. Bħal dejjem jekk tużajiex jew le, però jekk ma tużajiex għandek għodda kbira u importanti illi hija nutrition li m'intix qed tuża kif suppost. Mela nħeġġek ħafna illi kif ħajkollok coaches tal-exercise, ikollok ukoll coach tan-nutritionist illi tuża in-knowledge tagħha, tuża l-għajnuna tagħha. Importanti ferm. Insomma, anka ħajjiġu wkoll once li tapplikaw xi e-books, briċetti u anka workouts tistgħu tagħmlu mid-dar tajjeb biex tkunu bdejtu minn x'imkien bil-lest. Mela emmi hawnhekk qed nitkellem naqra fuq ir-riżoluzzjonijiet kif ta' ħafna nies ifallu, però fil-każ tagħna tajjeb dak huwa jien kif tistgħu tinnotaw qalu li nbidel ir-ritratt by the way. Allura qabli meta taraw il-website dak ir-ritratt ma jkunx hemm. Grazzi anke lil min qalli biex nibdlu r-ritratt. Korrejt ukoll, issa ħaniġu għal-qofol mela hawnnu qabel xejn. Tal-programm kemm jiswa? Mela kemm jiswa bażikament ħanitkellmu anka waqt l-istess meeting. Għalfejn qed ngħidlek. Għax waqt dan l-istess meeting, jekk aħna naraw li l-programm ma joċċalik, però jottalik xi ħaġa oħra, ħankunu qed nispjegawlek fuq dak il-programm per se. Għaliex? Għax da mhux bil-fors li jotta l-persuna A jotta l-persuna B, allura mhux bil-fors li jotta lik. Allora x'ħanamlu? Ħaniltaqgħu u jiena stess imbagħad ħanatikom il-parir fuq x'naħseb jiena personali l-aktar li ħajjenkom fil-każ personali tagħkom. Però ħanqasmuha fuq sistema ta' goals. Intom stess ħatażlu liema goal temnu li kapaċi teċċivjaw. Kif tafu tajjeb, iktar ma tkun kbira, iktar hemm ċansi titlef peace fl-ewwel sitt ġimgħat. Allura ħajkollok għażla inti ta' minn fejn tażel il-goals tiegħek. Pereżempju, persuna A ejja nsejħula Mary tajt isma' jiena b'mod realistiku naħseb illi f'dawn l-ewwel sitt ġimgħat kapaċi nitlef 5 kilos jew 6 inches. Jekk Mary f'dawk is-sitt ġimgħat titlifhom il-5 kilos jew is-6 inches, Mary ħadd jieħu 100 euro lura bħala cash. Jekk dak l-istess 100 euro, tajjeb, jekk dak l-istess 5 kilos jew 6 inches ma jintlaħqux, dak l-istess 100 euro mhux jintilef, però jista' jintuża bħala discount minn fuq il-programmi illi aħna għandna li jkomplu wara 6 weeks. Mela vija u fa dak il-100 euro intużaw. L-istess fil-każ ta' goal 2 u goal 3. Jekk inti, per eżempju, naqbdu goal number 2, ħansemmuha Joanne. Jekk Joanne titlef 7 kilos jew 8 inches, tajjeb, ħatibbetja fuq għan nifisa 150 euro. Dawk il-150 euro, jekk ħatkun tilfed dawk is-7 jew 8 inches ħadoħodhom lura bħala cash. Jew inkella again tista' tapplikom kif jagħmlu l-maġġoranza kbira ta' min jilħaq il-goals tiegħu magħna ta' New Better Life illi għavolja jilħu l-goals tagħhom għax ikunu qed jieħdu pjaċir, għax jaraw ir-riżultati, għax jagħmlu l-ħbieb, għax jixtiequ li jkomplu għaddejjin fi triq it-tajba, jużaw dak l-istess ammont bħala discount minn fuq il-memberships ta' wara s-sitt ġimgħat. U naturalment, għal min huwa aktar ambizzjuż, hemmu min ħajitlef bejn 9 kilos u 10 inches, again, għal min ikun forsi ikbar fid-daqs, f'dak il-każ il-cash prize ikun 350 jew again jista' jintuża bħala discount bħal każijiet l-oħrajn. Mela, tistgħu anke hawnhekk stess billi tafsu fuq din il-link tażlu il-goal tagħkom biex aħna diġà jibda jkollna idea tagħkom. Tajjeb, ħalli anke intom stess tajnuna nqassmu dawn l-interviews
biktar mod sistematiku, ġifri aħna nipreferu illi per eżempju għal ċertu meetings jiġu ta' goal 1, ta' goal 2 jew ta' goal 3. Jekk minn ċerta li ma tottalik, toqgħodx tinkwit għax-xogħol taħramluh il-proċess. Tistgħu però wkoll tgħinuna billi tażlu dan il-goal minn fuq il-website stess. Napprezzawha, però jekk ma tistgħux mhux problema. U hawnhekk insomma, bħal kull website oħra, nurukom naqra x'riżultati ġabu oħrajn, nies oħrajn Maltin bħalkom li jgħixu Malta. F'dawn l-ewwel sitt ġimgħat dawn huma wħud mill-membri li għandna, ovvjament nafhom bisimhom għax inkun ili nkellimhom żmien twil qed nitkellmu ma' Mary Mula, Noilin Mallija, Jana Richard u anka Monique Kawki. Tajjeb għandna lil Samira Amadi u lil Natasha Kassar ma doffi jekk kettra dal-video tinduna l-insejt isima naħseb aqtax tagħmilli Natasha. Anyway, dik hija Natasha Kassar ukoll. Mela, u qed nurukom dawn l-istejjer biex nurukom li hija possibbli fl-ewwel sitt ġimgħat li tinbidel. Għaliex? Għax jekk tieħu l-affarijiet bis-serjetà, dawk l-exercises iva ħajjaħdmu biex jaħarqulek ix-xaħam biex jittonjawk basta inti tagħmel l-aqwa użu minn dal-programm. Ma ħadilkom xejn ġdid hemm min illi ħallas u laqqas ġie darba. Ħala ta' flus, ħapost ħadd ieħor għal xejn lose-lose situation. Tkunx inti waħda minn dawn, kun waħda minn dawn li qed naraw fuq il-website. Jekk nistgħu ngħinu b'xi ħaġa, ħaniskrolja malajr il fuq, ħatkellimna jew fuq il-Facebook page tagħna. Naturalment. Jew anke hawnhekk hawn il-contact number tistgħu iċċemplu fuq 99003909. Jew inkella tistgħu anke tibatulna email fuq info@anewbetterlife.com. Jekk nista' ngħidkom xi ħaġa, kmandawni. Niltaqgħu ejja 2019 tkun verament is-sena li tagħmel bidla. Jaf kemm ilek tajda hu azzjoni. Niltaqgħu.